Ux vera Lydon, issa kontet tistenna applaus, għamlu l-ekina. Jaw, Jomike Lydon, Jomike Lydon. Għax irridu ngħidulkom hawnhekk dis-sena ma tantx hawn nies, allura Lydon x'in semmejt ismu. Ħaseb li kulħadd kien ħajċabċablu. Mela ġamililek Jomike Lydon. Sinjuri, Jomike Lydon! Lydon, kif inti? Jena rajt. Isma' x'messaġġ għandek għax inti naf li tmissiqlub tan-nies meta titkellem għalkemm għadek żgħir, x'messaġġ għandek għalina llum? In-nies iċemplu jgħinu l-kull min għandu bżonn u tfal jagħmlu kuraġġ il-kull min huwa marit. Bravo, immens. Inti, Jomike, xi tgħidli? Jien ngħidilhom biex jagħmlu kuraġġ il dawn it-tfal, hemm Malta kollha warajhom biċ-ċar, 50 inqas ara 50 ħin dan l-ammont, u nkomplu hemmhekk, n-nies jibqgħu hemmhekk ħalli jċemplu u jkomplu jkabru dak il-numru. Jaħalli fidejkom minn hawn niftiħu għal ġaniċi tajjin dal-waqt. Taħrabx għax illum il-ġurnata tal-aħbarijiet tajbin. Tajjeb, jiena inti nagħmlu aħbar tajba llum. Tlaqna fidejk. Ciao. Tista taqraħili li l-żgur ma tellifni għanara dis-sena xlabtu u ħinek għaġla mandi. Jena lija xej ma tlabtu tugar li għandi can treat Santa Clausat dis-sena mur l-istar zur il-marid. Kompli għajdli ftit labtu għax għajjimt li interess għax is-soltu tikteb lista bir-regali għalik stess. Trabbi l-għal kem jiswilek dak issibu il-qoddim issa kom li liftit litra għax oġobni dan il-klim. Għatlu anka priġunieri morru ħudi l-om rigal għax il-bledmin kolla xorta kulħadd ġuġġet għall-isbal. Il-dan id-diskors kemm oġobni għax mintix tajt li ħażin tagħmel x'tagħmel int min inti fuq kollox kollha bnedmin. L-istituti biex jitferraħ
sewa hija tajli ma klimek ħankompli nżid anka barra minn pajjiżna fil-missjoni kemm jagħmlu ġid. Fl-aħħar tlabtu rigal xieraq, issa ħajkolli nurik ta' kemm intkom tieħdu ħsiebik, rigal għall-ommi jew għalik. Kemm sewna sbuf ħaddieħor tija jżommu dal-parik. Kieku kulħadd jagħmel bħali, id-dinja timxi ħarir. Kemm intom tajbin, kemm inti tajjeb Lydon, wis. Kieku d-dinja timxi kif qedtili, kieku d-dinja ħarir. Ħariru. Issa inti taf x'inhi ħariru? Issa kieku kulħadd jisma' minnek u jagħti donazzjoni llum, Malta taf kif tkun? Perfetta. Perfetta, smajtu? Perfetta. Messaġġ qawwi kienet dik il-kanzunetta Wis, wkoll kienet xi ħaġa ma' veru dan is-suġġett, adattata għall-ġurnata tal-lum. Verament proset, għandi ammirazzjoni kbira lejk inti taf kemm inħobbok kienu. U hemm ma jħobbux il-Lydon. Kulħadd jħobbu, Simpatiku, kulħadd, bravu, veru, grazzi Isma' tal-li ġejtu fil-kanzunet hawnhekk. tant waret Aha. semmew il-priġunieri, semmew Eżatt, l-anzjani. semmew il-kulħadd. Kulħadd, issa. Kemm hu messaġġ sabiħ, kemm għandna naħsbu il-priġunieri Ma f'kulħadd. tantx jistgħu jagħtu donazzjoni, diffiċli. Imma l-anzjani li qed isegwuna tistgħu Jistgħu, tagħtu jistgħu. donazzjoni. Lydon u Jomike għadhom kif għaddolkom dak il-messaġġ u intom tistgħu iċċemplu naf li forsi warrabtu xi ħaġa neputijiet jew għat-tfal tagħkom. Ma aqbdu 11 euro ibatu SMS jekk ma tistgħux forsi iċċemplu fedin u għamlu donazzjoni biex nagħmlu din l-istrina, l-isbaħ istrina f'ħafna snin. Jomike u Lydon, Grazzi ħanħallukom ħafna. hawnhekk aħna. Grazzi. Grazzi dejjem pjaċi li narawkom. Nawgurawkom l-istrina tajba, l-istrina tajba. Ħanaraw fl-imkien mela Jomike u Lydon.